L-Olaf ikkonferma li ma hemm ebda provi kontra l-MP nazzjonalista David Casa biex tinfetaħ investigazzjoni. Fit-tweġiba uffiċjali li ssidla minn Malta l-Uffiċċju Ewropew kontra l-Frodi, l-Olaf ikkonferma li l-allegazzjonijiet li saru kontra l-Membru Parlamentari Ewropew David Casa kienu bla bażi u għalhekk ma hemmx lok għall-investigazzjoni. David Casa kien medded b'azzjoni legali mill-FIU wara li ppubblika rapport li jgħid li l-Pulizija għandha tieħu passi kontra Konrad Mizzi. Kien meddet ukoll mill-avukati ta' Keith Schembri li jirrappreżentaw lil Bank Pilatus, kif ukoll saret kampanja ta' mibeda kontrih b'attivisti tal-Partit Laburista jinsistu li għandu jitgħallaq. Fil-waqt li dejjem insista li dawn l-allegazzjonijiet huma folots, id-dikjerazzjoni tal-Olaf tikkonferma li l-allegazzjonijiet li saru kontra Casa saru biss għal raġuni waħda biex jippruvaw itebbaw ir-reputazzjoni tiegħu u jwaqfuh milli jkun effettiv fil-Parlament Ewropew fil-ġlieda kontra l-korruzzjoni u l-ħasil tal-flus. Xogħli hu li niddefendi lill poplu Malti u ebda tfih ta' tajn mhux se jwaqqafni milli nkompli b'xogħli għal Casa fl-ewwel reazzjoni tiegħu. U qal qed jistenna li fil-ġimgħat li ġejjin qabel l-elezzjonijiet Ewropej jintefa' aktar tajn fil-konfront tiegħu, iżda insista li ebda theddid mhux se jwaqfu.